Pajjiżna għandu ekonomija pedamenti sodi b'taħlita ta' setturi tradizzjonali u oħrajn ġodda. Stqarr il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Philip von Brockdorf, l-għadda li ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u rew li matul is-sena li għaddiet l-ekonomija ta' Malta kibret b'4.4%. Miċ-ċifri rriżultaw ukoll li bejn Ottubru u Diċembru li għadda Malta reġistrat kabbir ekonomiku li kien 5 darbit aktar miż-żona euro. Dan ifisser li fl-aħħar 3 xhur tas-sena mhux talli l-ekonomija ma staġnatx, iżda kienet 1.4% aktar mit-3 xhur ta' qabel. U stqarr li fil-waqt li dan it-tkabbir ekonomiku kien previst, issa l-isfida hija biex dan it-tkabbir jinżamm. Madankollu qal il-pedamenti sodi tal-ekonomija tagħna jawguraw tajjeb għal dan. Għandna surplus finanzjarju, imma wkoll għandna setturi li baqgħu jikbru minkejja ovvjament li qed naraw ekonomija fl-Ewropa wkoll li qed jiffaċċjaw problemi. Ġifieri aħna naraw żieda fit-turiżmu, qed naraw ukoll żieda fil-setturi ġodda wkoll, attività ekonomika ġdida f'setturi ġodda bħal fintech u bħal blockchain. Il-professur von Brockdorf spjega kif it-tifqija tal-coronavirus affettwat l-ekonomija globalment u spjega kif dan il-virus wassal għal telf ta' biljuni ta' euro f'isma fis-swieq finanzjarji madwar id-dinja. Stqarr li jekk dan il-virus ikompli jinfirex jista' jaffettwa l-ekonomija Maltija. Jekk se jkompli jinxtereq, allura jista' jkun li jaffettwa ċertu setturi li aħna niddependu fuqhom bħala ekonomija, ġifieri t-turiżmu u anke biex ngħidlek anke setturi oħra li nesportaw prodotti tagħna lejn ċertu swieq. Ġifieri hemmhekk iva jista' jkun li jkollna effett, però kollox Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.